Hemm tama li sas-sena d-dieħla l-ark trionfali tal-Festa ta' San Publiu jerġa' jintrama mill-ġdid. Dan hekk kif żewġ terzi tax-xogħol fuq l-ark trionfali diġà ġie konkluż. Waqt il-programm ġimgħa b'ġimgħa fuq Net Television, Mark Chantar li nkarigat mill-armar tal-festi esterni ta' San Publiu stqar li hemm xewqa li dan il-proġett ikun lest fl-2024. Fuq xewqa ta' ħafna Furjaniżi u anki dilettanti tal-festi s-sandiela nippruvaw inawguraw il-ġdid. Madankollu biex dan isir il-poplu Furjaniż qiegħed jitlob biex jinġabru aktar flus kif il-materjal għal dan l-ark ola minn 100,000 euro għal 140,000 euro. Fej qabel Foljanijam kienet tinxtara b'28 euro, illum qed nixxuha bl'84 euro. Daqshekk il-qabża. Ija, kważi tripla. Ukoll ma nsibux materjal in stock, ċertu isin ta' njam ma ssibx, għalkun jiġġornat minn barra, allura Posta apposta għalih. Allura l-ispejjeż qed jikbru. Il-parroċċa l-Furjana kulħadd jaf id-daqs tal-popolazzjoni tagħha. Mhix kbira, ġifieri. Mill-aħħar ċensiment li ħareġ sfortunatament indiż dejjem qed jonsu. Nafu li hemm ħafna Furjaniżi bħali li għodu madwar Malta kollha u anke barra minn Malta. U provajna nilħuhom permezz ta' żgħar crowdfunding biex dak li jkun jista' jgħaddi d-donazzjonijiet tiegħu dak il-mod ukoll. L-ark trionfali tal-Festa ta' San Publiu li għandu 120 sena ta' storja ġie meqrud fl-2019 wara li nata n-nar. Is-Salaħ Waġġieli u Charles Sacco, iż-żewġ mastrudaċċi li b'responsabilità ġew fdati biex xogħol fuq l-ark trionfali l-ġdid tal-Florjana qed jaħdmu fuq disinn tal-ark oriġinali ta' Giorgio Cassar li kien intrama fil-Florjana l-ewwel darba fil-Festa ta' San Publiu tal-1899. F'intervista fuq Net Television, Mark Chantar tenna li l-ark ma kienx biss telf għal Furjaniżi iżda l-poplu Malti wawċi kollu u appella l-għajnuna finanzjarja kif wieħed jista' jżur il-Knisja Arċipretali u jagħti donazzjoni jew jidħol fuq is-sit żar.com.mt.